Fi ftit tal-ġimgħa oħra, it-tfalu żgħażagħ jerġgħu lura wara l-bankijiet tal-iskola u għalhekk jiġu fi tmiemhom l-attivitajiet tas-sajf. Fosthom taż-żgħażagħ tal-kottonera jew kif inhuma magħrufa aħjar ZTK li għattaw sajf differenza. Madwar 40 żagħżugħ u żagħżugħa ta' bejn it-12 u s-16-il sena matul dan is-sajf għażlu li jieħdu sehem f'programm ta' attivitajiet imtella fil-Kulleġġ Santa Margherita. L-attivitajiet kienu jinkludu xogħol volontarju fil-komunità, nofsinhari ta' diskussjonijiet u kif ukoll attivitajiet relatati mat-teatru żfin, fotografija u produzzjoni ta' film. Fil-fatt tas-serata finali, iż-żgħażagħ tellgħu produzzjoni ta' film qasir ta' madwar nofsija dwar il-bullying virtwali. Tkellimna Maħut miż-żgħażagħ preżenti dwar din il-problema li tinħassew fost it-tfal żgħażagħ. Bit-teknoloġija hekk kulħadd juża Facebook u l-internet. Kun hemm ħafna nies li jippreferu jinħbew wara l-iskrin biex jagħmlu dan il-bullying. Fil-fatt iż-żgħażagħ ħadu l-idea l-produzzjoni tagħhom mill-istorja ta' Amanda Todd, żagħżugħa Kanadiża li kkommettiet suċidju wara li sfat vittma tal-bullying online. Permezz tal-produzzjoni tagħhom bl-isem ta' hashtag NoHate, iż-żgħażagħ jixtiequ joħolqu kuxjenza dwar din it-tbatija li jaffaċċjaw sħabhom stess. Ibbagħtu xi spiċċaw biex jagħmlu self-harming u jkunu imdejqin u depressed u jkollhom bżonn anke counseling ġieli. Hemm bżonn li naqsu l-bullying għaw Malta u fid-dinja kollha u pruvajna li nwasslu messaġġ dax-xogħol film biex kull min jaqa' jitgħallem minnha ovvjament l-istorja.